Clayton Bartolo għadu ma jridx jgħid kemm ġiet tiswa verament is-serata tal-Malta Film Awards. Ftit tal-jimilu Times of Malta talbet din iċ-ċifra skont il-Freedom of Information Act, iżda din it-talba kienet irrifjutata. Għaldaqstant fl-ewwel okkażjoni li kellna staqsejna direttament lil Clayton Bartolo li għażel li nħeba wara l-iskuża li ma kellux ċans ipoġġi ċifri fuq il-mejda tal-Kamra għax laħqet issejħet l-elezzjoni. Id-diskussjoni il-karti kollha se jkun qed jitpoġġew fuq il-mejda tal-Kamra. Kellek ċans għaliex il-film Awards kien qabel ma xogħol l-Parlament. Ġidi skuża, skappatura ħelwa ngħidula bil-Malti. Le skappatura ħelwa mela x'inhi. Naħseb li tajtilna kemm. Aħjar nitqu ftit qegħdin f'nofs kampanja elettorali. Di mhux taddaħ, ma daflus il-poplu sur Bartola. Daflus il-poplu ġifieri. Mistoqsi minn Net News Clayton Bartolo ftaħar li fil-costings tal-manifest elettorali tal-Labor għalkemm imbagħad ma kienx kapaċi jgħid b'mod ċar kemm swid din l-attività tal-Film Awards. Il-budget inizjali tal-Malta Film Awards kien ta' madwar 400,000 euro, għalkemm esperti fis-settur qalu li l-ispiża sparat sew il-fuq tant li ustmat li laħqet x'imkien bejn miljun u 2 miljun euro. Barra minn hekk u biex ikompli jaħrab milli jwieġeb, Clayton Bartolo qal li jekk il-Labor ikun fil-gvern se jgħin lil setturi differenti bħalma għamel fl-aħħar xhur. Madankollu u reġa' ħarab b'daħqa meta fakkarnieh li Robert Abela irid jibgħat lil ħaddiema u lin negozjanti jiddejnu mingħand il-gvern stess għal għajnuniet futuri f'ċirkostanzi bħalma kienet il-pandemija. Bħalma investejna fil-passat, ħankomplu ninvestu fi żmien li ġej, bħalma investejna fil-poplu Malti wawċi, ħan investu fl-industrija tal-films, ħan investu fl-industrija tat-turizmu, ħankomplu ninvestu fi żjed industri biex bekk inkomplu nsaħħu l-ekonomija ta' pajjiżna. Mela ħa ngħidlek tissemmi l-għajnuniet futuri ħajkunu qed jiddejnu. Ħajkunu d-dejn l-għajnuniet futuri. Grazzi. Id-domandi li Clayton Bartolo saru fit-tmiem konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbru l-ewwel dettalji dwar l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Isle of MTV, kunċert bl-ħlas li sar possibbli grazzi għal ħidma li wettaq Gvern Nazzjonalista kif l-ewwel edizzjoni nżammet fl-2007 u minn dakinhar baqgħet issir ta' kull sena minn barra fl-aħħar sentejn kawża tal-pandemija tal-COVID-19.